et neftakar fit batia li minnada misiri in kontadni fit fulia u ma konch nafshi ġviri klimu għadu jidu frasi għax ixjaten ba'umana u saj kollinu za frasi li miex bil-lingwa tana jina u l-ikber dejn indu bil-ħazen li toffri l-ħajja skoprejt ix-xjaten minn huma jikram faw miegħi fit-tlajja tgħidx kemm xtaqt li rrispondejthom tat-torturi li tawni imma f'qalbi offendejthom kemm nixtieq illi semmawni. Sibtom waqt l-edukazzjoni u meta ħdimt ma' kumpanija sibtom wara l-elezzjoni nies li kollha daħku bija hawn min jagħti l-impressjoni li għad għandu l-valuri kazz din kollha illużjoni għax hawn ħafna imposturi. Vaffanculo, vaffanculo, u kemm sibli l-minġi fus li għajni u kemm ħsibt illi r-roda settur u kemm ħsibt li sensibli l-minjajni mhux ikompli ħarbat lill-futur qegħdin ngħixu matturi li huma professjonali nies minn moħħhom immaturi jippruvaw jidru speċjali akkwistaw xi pożizzjoni injoranti bl-ingravata u mhijiex kombinazzjoni deċiżjoni tkun żbaljata donnu ma fadalx kuxjenza kulħadd jixbed lejn xawatu ħabbanis bla esperjenza hawn oħrajn qegħdin ibatu imma llum il-fema soda għalihom għandi risposta lemu sser noqgħod ma' moda jew nibati. Perfetti f'ħalqek tieħu l-gazaza tisma dawn il-kanzunetti titkaża u tajċaru kaza jekk hija tiġġudikani jekk qed taqla l-paroli jimpinċini kif tarani mani l-abslob tal-faċċjoni.